Fis-26 ta' Jannar l-ħabta ta' 8 ta' filgħodu, Stephen Spiteri ta' 29 sena instab mejjed fiċ-ċella tiegħu f'Diviżjoni 11. Bdew jgħidilna ma nafux għadna jekk mejjed, ma nafux. F'daqqa waħda jinżlu ħafna gwardjani u bad tiġi l-mami u baqgħu jgħidula li mhux vera sal-aħħar. U mbagħad ġie gwardjan u qalilna waħdu miet. L-awtopsja li saret fuq il-katavru tiegħu ma kienx biżżejjed u kien għalhekk li kellhom jinbagħtu kampjuni tad-demm tiegħu barra minn Malta. Sa aktar minn xahar wara il-kampjuni baqgħu ma nbatux. Aħna ntertqu qalbna nistennew ir-riżultat ta' ħija biex miet. Dejjem jgħidulna r-riżultat telaq, meta aħna nafu li mhux vera telaq. Il-familja ta' Steve għadet tistenna li ssir ġustizzja magħhom u tintqal lilhom il-verità wara l-mewt tiegħu. Oħtu Claudine tajt li għalkemm huwa u l-priġunieri oħra fil-ħabs qegħdin hemm biex iħallsu għal dak li jagħmlu, it-trattament li jirċievu f'din l-istituzzjoni għandu jkun wieħed ġust. Jiena rajtu l-ħadd l-aħħar u l-400 u għalli Klo għalli hawn ħafna tbatija. Claudine kienet viċin ħafna ta' Steve. Ejju, dejjem jgħidilna l-aħħar isirġilkom xi ħaġa għax mejjed noħroġ. U vera mejjed ħareġ. Jidher li l-ġuvni instab mal-art fiċ-ċella tiegħu mingħajr il-ħwejjeġ. Fil-waqt li huma l-verżjoni uffiċjali kienet li kien instab fuq is-sodda rieqed, sempliċement raqat mit fil-raqda, sempliċement ma taqbilx ma' min kien fuq il-post u daħal ħtieħ l-ewwel u ra li Stephen hemmhekk. L-awtoritajiet responsabbli għadhom ma tawx risposta definittiva ta' x'wassal għal mewt tiegħu. Fil-lejl li fih miet Stephen kien hemm pinnoli fl-idejn fid-division li mhuwiex suppost, kien hemm pinnoli sostanzjali fl-idejn u jidher li xi wħud jafu li fil-fatt Stephen biex jorqod jew biex ma jagħmel lejl sħiħ rieqed kiseb minn rajħ xi pinnoli u ħadhom f'salt. Wisqija l-biża' li l-każ ta' Stephen Spiteri jibqa' wieħed bla risposta bħalma ġara b'każijiet oħra fil-ħabs.